Flimkien jiena ċert li nistgħu nġibu bidla. Flimkien jiena ċert li nistgħu nagħmlu dan il-pajjiż aħjar. Flimkien jiena ċert li jista' jisbaħ jum aħjar. Dan kien wieħed mill-messaġġi li għadha l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul sezzjoni ta' mistoqsija u tweġiba li tellat f'Marsa Skala, l-ewwel sezzjoni li qed tittella taħt it-tema kun il-bidla. Mistoqsi dwar il-proġett tal-Marina f'Marsa Skala, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li l-Marina kif proposta mhijiex aċċettabbli u li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' mal-iskalin. Iva jekk hemm bżonn norganizzaw il-mod ta' kif jitqiegħdu dajes għal-residenti, għal dawn it-tip ta' dajes li qegħdin taraw hawnhekk u mhux għas-super yachts. Iva, norganizzawh. Jekk hemm bżonn nagħmlu servizzi u mollijiet ħalli jkunu moqdijin aħjar, iva, nagħmluhom. Imma biss biex jitgawdew għal-ġid ta' kulħadd, għal-ġid tal-komunità, għal-residenti u għal dawk illi jiffrekwentaw dawn l-inħawi. Dwar iż-żona ta' Żonqor u se jagħmel Partit Nazzjonalista fil-Gvern, Bernard Grech wieġeb li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmilha ċara li fil-politika li se titwettaq dejjem se jinġibu l-ewwel l-interessi tar-residenti. Gvern Nazzjonalista mmexxi minni se jagħmel minn kollox biex l-art illi jingħatat il sadim biex hu jsir aktar miljonarju noħduha lura u ntuha lura lill-poplu. Mistoqsi dwar l-iżvilupp f'pajjiżna l-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb li meta jitkellem dejjem iqis kollox u li l-pjanijiet tal-2006 tal-iżvilupp ġabu tibdil li ħoloq għejxien. L-iżvilupp iżda ta' solari massiċċi sar minħabba l-pjanijiet li għamel il-Gvern Laburista fl-2015. It-triq il-qudiem hija illi nifhmu illi kull tibdil li rridu nagħmlu irridu nagħmluh billi niddeċiedu biss x'hemm bżonn isir biex nimxu l-qudiem. Ma nistgħux immorru lura. Ma nistgħux lil min għalih li jista' jibni x'imkien għaliex xtara proprjetà li jista' jiżviluppa illum ngħidulu issa din ma tistax tiżviluppa. Jien irrid li l-poplu Malti jibqa' jimxi l qudiem. Imma rridu nippreservaw dak li għandna. Meta ngħidu barra mill-iżvilupp, dak huwa barra mill-iżvilupp. Meta ngħidu rridu nippreservaw iċ-ċinturini ta' aħdar li għad fadlinna bejn lokalità oħra, hemmhekk irridu nippreservaw dawn iċ-ċinturini ta' art. U għatenna li l-art Maltija hija importanti u li l-Partit Nazzjonalista se jaħdem biex ma tibqax tinqeret art agrikola u li f'żoni ta' żvilupp mhux se jintmissu drittijiet tan-nies u fejn hu protett għandu jinżamm protett. F'domanda dwar il-proposti li ħabbar il-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit se jibqa' jniedi aktar proposti dwar l-ambjent u ħares lejn proposta tal-Partit Nazzjonalista li konna żoni residenzjali fejn il-pubbliku jista' jgawdi żoni bla karozzi u anki bla tniġis. Ħarsu anki hawnhekk illum. F'din l-erja ġejtu intom hawn in-nies li qegħdin għaddejjin jippassiġġaw, oħrajn li waqfu jisimgħuna. Hekk irrid nara l-lokalitajiet tagħna. Mhux biss lokalitajiet illi jgħaddu l-karozzi minnhom, imma lokalitajiet fejn inti tista' tgħix u mhux biss teżisti. James Aronellu, Net News.